Nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika li matula seba' żgħażagħ ser jiġu ordjati djakni minn Monsinjur Arċisqof. Dawn huma Fra Alan Joseph Adami tal-Ordni tal-Predikaturi, Fra Ġetro Bajjada għall-Ordni tal-Aħwa Minuri Kapuċċini, Anton D'Amato mill-Parroċċa ta' Santa Caterina Verġni u Martri iż-Żurrieq, Bernard Mikallev mill-Parroċċa ta' Marija Assunta Ħaltarxin, Brother Kenneth Mikallev, Salesjan ta' Dun Bosco, Fra Kert Mizzi tal-Ordni tal-Aħwa tal-Imqazza Verġni Marija tal-Olja tal-Karmelu, Fra Elmar Paċ tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Kapuċċini. Id-djaknu huwa fid-dmir li jiddedika ħajtu għal qadi bl-imħabba fis-servizz tiegħu lejn il-poplu, li jassisti lill-isqof u lis-saċerdoti fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa, l-aktar tal-Ewkaristija fil-waqt li jamministra s-sagramenti tal-Mammudija, jassisti għaż-żwieġ u jbirku, ixandar l-Evanġelu u jippritkaħ u jmexxi l-funerali. Għalhekk, matul din iċ-ċelebrazzjoni, aħna lkoll imħeġġa nitolbu għal dawn iż-żgħażagħ sabiex huma jarfu jgħixu dejjem iżjed din il-ħajja ta' qadi, fil-waqt li huma u ħafna oħrajn ikomplu jwieġbu għas-sejħa saċerdotali u reliġjuża li l-mulej qiegħed jagħmlilhom. Natu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika billi nqumu bil-wifqa u flimkien mal-kor inkantaw Hawn Jien Ġej. Hawn Jien Ġej, o mulej.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Natikom merħba għad-din iċ-ċelebrazzjoni tal-grazzja ta' Alla, tal-ħnina tiegħu, tal-imħabba tiegħu li tażel uħud minna biex jagħtu ħajjithom għall poplu tiegħu. Aħna nafu li dawn ħutna għax meħudin minn fostna huma dgħajfin bħal maħna dgħajfin aħna. U għalhekk fil-bidu ta' din il-qudiesa jew narfu ħtijietna u hekk nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa f'din l-ordinazzjoni għad-djakonat. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallej dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Nitolbu. U Alla intallimt il-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Lil dawn il-qaddejja tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-Ministeru tad-Djakonat, imlihom bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Għajnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U l-mulej qal lill-Abram: Qum u itlaq minn artek, minn art tweridek u minn dar missierek lejn l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġenż kbir, imbirkek u nkabbarlek ismek, u int tkun barka. Jien imbirek lil min ibirkek u nisħet lil min jisħtek. U jitbirku bik it-trubijiet kollha tal-art. U tela Abram kif kien qallu l-mulej, u mar miegħu Lot. U Abram kellu 75 sena meta ħareġ minn Ħaran. U ħa miegħu Abram il-Sara martu u Lot binħuh, u l-ġid kollu li kien għamlu n-nies li kien kiseb f'Ħaran. U ħarġu biex imorru fl-art ta' Kanan, u waslu f'art Kanan. U Abram qasam l-art sas-santwarju ta' Sikem, sal-balluta ta' Mori, u dak iż-żmien kien hemm il-kanini fl-art. U l-mulej der lill-Abram u qallu: lil nislek qatt nagħti din l-art. U hemm ben artal lill-mulej li kien derlu. Minn hemm telaq lejn il-muntanja fuq in-naħa tal-lvant ta' Betel u waqqaf l-erix tiegħu hemmhekk, f'Betel fuq il-punent u Għaj fuq il-lvant. U bena hemm artal lill-mulej u sejjaħ isem il-mulej. U Abram baqa' sejjer miexi lejn in-Negeb. Il-kelma tal-mulej. In il-poplu l-mulej jażel b'wirtu. In il-ġens lill-mulej huwa l-għatija, il-poplu li għażel b'wirtu. Mill-għoli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Rajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjiba tiegħu, biex jeħlisom il-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Tixxenna għal-mulej u lajnuna u tarkatana.
fik it-tamatana. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem, l-att tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lud Griegi kontra l-Lud, għax derilhom li ma kienx hemm min kien qed joħsib ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom: mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma tal-Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u għażlu minn foskom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispiritu u bl-erf u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, prożelita minn Antjokja. Lil dawn resquhom quddiem l-apostli li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma tal-Alla kienet tixteret dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u l-kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għall-fidi. Il-kelma tal-Mulej. Kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li ħasslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġaqat fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħu li l-imgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u l-imgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu. Anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħen jien intom jekk tagħmluhom. Il-kelma tal-Mulej.
Jersqu dawk li se jkunu ordnati djakni. Fra Alan Joseph Adami tal-Ordni tal-Predikaturi. Fra Getro Bajjada tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Cappuccini. Anton D'Amato mill-Parroċċa Santa Katarina iż-Żurrieq. Bernard Mikallef mill-Parroċċa ta' Marija Annunzjata Ħaltarxin. Brother Kenneth Mikallef Salesian ta' Dun Bosco. Fra Kert Mitzi tal-Ordni tal-Aħwa tal-Imqazza Verġini Marija tal-Olja tal-Karmelu. Fra Elmar Paċ tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Cappuccini. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob li inti tordna lil dawn ħutna għal-Ministeru tad-Djakonat. Taf jistoqilhomx Jiena nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dak kollu stab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat. Inroddu ħajr lil Alla. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Diversi drabi l-Mulej fil-Vanġelu isejjaħ kategoriji ta' dixxipli bħala ħenjin. Ħenjin li mnikta, ħenjin li persegwitati, ħenjin dawk ta' qalbhom safja, ħenjin dawk li jġibu l-paċi, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Waħda mill dawn il-beatiturnijiet li hu nissel hawn il-lejl qabel ma bata hija dik li għadna kemm smajna. Ħenjin intom jekk tagħmlu il-ħwejjeġ li għallimtkom il-lejla. U x'kien għallimhom il-Mulej? Il-Mulej kien għallimhom kif għalkemm isejħulek Mulej u imgħallem, inti tkun tista' b'sens ta' realiżmu kbir taħsel riġlejn sħabek. Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li mgħallem u l-Mulej u tajdu sewwa għax hekk jien, mela jekk jien
li jiena l-mulej u li mallem ħsiltilkom saqajkom hekk ukoll intom għandkom taħslu saqajn xulxin. U jsemmi l-sira x'din kienet mansjoni, kienet rwol tal-qaddejja ġeneralment il-sira fil-kultura ta' żmien Ġesu li meta kien jidħol mistieden kienu jaħslulu saqajh li ġejjin mit-triq. Jiena xortija tajba li meta naħsel ir-riġlejn f'ħamis ix-xirka ikunulu jorkuhom qabel jiġu l-katedral. Imma intom tridu tirriflettu l-fatt li dan ir-rit tal-ħasil tar-riġlej kienet xi ħaġa tassew ta' umiltà kbira. Għax dak li jkun kien qed jipparteċipa ma dak kollu ma' trabijiet, il-ħmieġ, it-tajn li jkun waħal ma' saqajn u mal-qorq fit-toroq tal-ħajja. B'xi mod mhuwiex biss ġest ta' mħabba lejn il-mistieden li jsir proxmu għax daħal id-dar, imma wkoll huwa partiċipazzjoni mill-pellegrinaġġ tiegħu. U inti taħsillu saqajh biex ikun jista' jidħol f'intimità mal-aħwa. U dan ir-rit mhuwiex biss ta' iġene imma huwa wkoll ta' purifikazzjoni u ta' solidarjetà. Li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu. Qed isejħilhom il-sira, qed isejħilhom ukoll messaġġiera. Il-kelma l-sir qatt ma kienet kelma sabiħa għax il-jasar ma joġob il-ħadd. Li inti ċċedi ir-rida tiegħek għal ħaddieħor mhijiex l-ewwel istint li jiġi fil-qalb u fil-moħħ tagħna. Li l-sir u għal kollox dipendenti mis-sejħa ta' sidu. Anke l-messaġġier, mod speċjali fil-kultura ta' żmien Ġesu, ma kellu l-ebda awtorità iżid mal-messaġġ li jiġi avdat lilu. Kienet kultura fejn min irid iwassal messaġġ iqabbad il xi ħadd u bi ftit kliem li jrid jiġi ripetut b'fedeltà kbira mingħajr interpretazzjoni tnaqqis jew żieda ikun jista' jwasslu lil ħaddieħor. Dawn iż-żewġ titli li huma titli li jirrestrinġu l-bniedem għax li l-sir se jagħmel dak li jgħidlu sidu. Il-messaġġier se jgħid dak li qallu jgħid minn bagħtu. Huma paradossali għall-kultura tal-lum. Aħna qegħdin nibnu kultura fejn il-bniedem jiddeċiedi jekk hux mara jew raġel. Aħna qegħdin nibnu kultura fejn iż-żwieġ mhux kif ħalqu Alla, imma kif ħlaqni aħna bil-ftietaq ta' moħħna f'isem l-ugwaljanza. Aħna qegħdin ngħixu f'kultura fejn reġa' refa' rasu b'mod qawwi is-serp antik li dejjem jibqa' jgħajjad jien ma rridx naqdi, jien ma rridx nobdi, non serviam. U allura l-għażla tagħkom eżis kandidati għad-djakonat hija kontrakurrent. Il-mulej la jsejħilkom għall-autodeterminazzjoni għad-dipendenza totali fuq is-superjuri tagħkom. Jiena nitlobkom
fisem l-ubbidjenza reliġjuża għal minu reliġjuż u fisem l-ubbidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi għad-djoċeżani bidit il-kelma ta' Ġesu toħduha bis-serjetà. Illum l-ubbidjenza li qed turu mhijiex kelma sabiħa tal-okkażjoni imma impenn li inti tilqa l-istedina ta' Ġesu li ħal forma tal-sir biex ikun ta' salvazzjoni għalina u li kien daqsalla ma għadx iqis tiegħu dak li kien ta' Alla imma tneżza minn kollox. Ħassura tal-sir sar bniedem obbedjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Dak li ħaser riġlejn id-dixxipli kien jaf se jiġri minnu fil-ġimgħa l-kbira. Kien jaf li l-ubbidjenza tiegħu fl-ort tal-Ġetsemani kellha tiswielu il-mewt fuq is-salib. U djakonat tagħkom irid ukoll ikun espressjoni ta' din id-disponibilità. Kif ikun ukoll id-disponibilità li intom ma twaslux il-messaġġ tagħkom imma l-messaġġ ta' Ġesu. Il-messaġġier mhuwi aqwa minn min jibgħatu. U għalhekk dawn iż-żewġ titli li llum ma jinftemux ifissru sewwa l-ministeru tagħkom. Intom għaddejja biex taslu riġlejn il-qaddisin u intom messaġġiera biex twaslu l-kelma tiegħu. Fit-tieni qari smajna l-għażla tal-ewwel 7 djakni. Ir-rwol tagħhom kien differenti minn tagħkom. Imma intażlu f'kuntest ta' nkwiet. Għaliex il-Knisja minn dejjem kienet imżejna bl-inkwiet u tibqa' hekk għal dejjem. Kien hemm lejra bejn il-Lut insara dawta bħalna. L-insara Lut u l-insara Griegi. Bħal dejjem daħlu l-preferenzi. U Lut insara li kienu qed iqassmu l-ikel li Romol bdew jitraskuraw li Romol Griegi. U qamet rewwixta bħalma jiġru illum ukoll. U l-appost li qalu aħna rridu nagħmlu xi ħaġa. U għalhekk tinnotaw li huma għażlu 7 rġiel veru jissejħu mimlijin bl-erf u bl-Ispirtu Santu, imma innotaw is-7 ismijiet huma kollha ismijiet Griegi. Għax qalu aħna rridu 7 irġiel li se jieħdu ħsieb ir-Romol Griegi u allura jridu jkunu mhux biss jafuhom imma jagħtu garanzija ta' fairness. B'xi mod dan is-servizz huwa wkoll parti mill-Ministeru tagħkom. Li intom tkunu garanzija li s-servizz tagħkom ikun għal kulħadd. Mingħajr ma tħarsu lejn il-wiċċ, lejn il-but, lejn il-kulur, lejn il-lingwa u lejn l-ebda konsiderazzjoni. Il-Ministeru tagħkom bħala djakni iritun garanzija tal-imħabba ta' Ġesu li hija imħabba universali. Iċ-ċelibat li ħaddantu u l-vot tal-kastità għal minu reliġjuż huma espressjoni ta' din l-imħabba universali. Mhix iċ-ċaħda tal-imħabba imma d-disponibilità li tħobbu lil kulħadd. Imma ftakru li 7 djaknu ġew introdotti fil-Knisja biex fil-Knisja kulħadd iħossu ċittadin u garantit li jirċievi l-karità tal-Knisja, l-imħabba tal-Knisja u minu.
L-apostli għamlu għażla li hija l-għażla tagħkom ukoll. Ma jistox ikun inħallu it-talb u l-kelma ta' Alla. Intom ukoll imsejħin biex l-għażla tal-apostli tagħmluha tagħkom ġa mill-ewwel mument li titlu fl-ordni sagri. Illum infetħilhom il-bieb tal-ordni sagri li fih 3 tarġiet. Ma nafx minn minnkom se jsir isqof, nawguralkom li ssiru kollha presbiteri u nerġgħu nifirħu bikom is-sena d-dieħla. Imma intom u titlu fl-ordni mhux fis-saċerdozju dak mal presbiterat, fl-ordni sagri, intom tidu tagħmlu minn issa l-għażla li għamlu l-ewwel apostli. Li intom tkunu medijin fix-xandir tal-kelma ta' Alla u fit-talb. Il-konsenja li tagħtikom il-Knisja llejla hija l-kelma ta' Alla. U tagħtikom ir-responsabilità kbira li tgħixuha. Tagħtikom ir-responsabilità kbira li l-ewwel qabel ma tħabbruha bl-ilsien u bil-fom tħabbruha bil-ħajja tagħkom. Aħna nitolbu għalikom biex dan il-ministeru li qed jingħatalkom, dan l-ordni li se titlu fih biex tkunu taqaddi għall-Knisja, mod speċjali għall-isqof, ikun ilkom ta' barka. Intom barka għall-Knisja, jalla l-Knisja minkejja l-inkwiet li jkun fiha, minkejja trabitu t-tajn li inġibu magħna qabel il-mulej jaslilna saqajna, tkun għalikom barka, tkun għalikom ħelsien, tkun għalikom kelma ta' tifħir. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif hi it-tama tagħna. Ftakruh dan il-vers mis-salm tal-lum, ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif hi it-tama tagħna. Issa ser jingħata bidu għar-rit propju tal-ordinazzjoni djakonali. Il-kandidati issa se jwedi li jaqdu lill-Knisja, li jżommu l-misteri tal-fidi, li jgħixu ċ-ċelibat, li jkunu bnedmin ta' talb, li jibnu ħajjithom fuq l-eżempju ta' Ġesu u jwedu l-ubidjenza tagħhom lejn l-Arċisqof u s-superjuri tagħhom. Imbagħad, wara li nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin għal dawn ħutna, Monsinjur Arċisqof isejjaħ l-Ispirtu Qaddis sabiex jinsel fuq dawn ħutna permezz ta' tqejjid tal-idejn fuq rashom u tat-talba tal-ordinazzjoni. Eżis u lidna, qabel tersqu biex jirċievu l-ordni tad-djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rida tagħkom li titlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' idejja u bloti
tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall-poplu Nisrani. Tridu żommu l-misteru tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandru bil-fom u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom tħadnu ċelibat, tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-oti sħiħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se titlu. U f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Twiat rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur Leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiat rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur Leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u l-Superjur Leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u l-Superjur Leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u l-Superjur Leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu ħuti eżis lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħnina tiegħu jogħġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddija tiegħu li qiegħed jaħtarhom għall-ordni tad-djakonat. Noqogħdu għal kubtejna. Mulejhnina Kristu hnina Mulejhnina Addisa Maria Alla, San Michiel, Angeli Addisa Alla, San Juan Battista, San Giuseppe, San Elia, intom qaddisin patriarki profeti, San Pietru, San Paul, San Andrea, San Juan, intom l-apostli u l-evangelisti, Santa Maria Maddalena, intom disċipli tal-mulej, San Stefano,
Sant Ignazio ta Antiochia, San Laurenz, San Vincenz, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Addisin martrita Christu, San Girgor, Santu Istin, Santa Tanasiu, San Basiliu, San Ephrem, San Martin, San Cirillu, San Metodiu, San Bernard, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, San Pio Hamsa, San Francisco Saverio, San Juan Maria Vianney, San George Preca, San Carlo Borromeo, Santa Caterina ta Siena, Santa Teresa ta Gesù, Santa Teresa ta Calcutta, San Domingo Savio, Beato Natio, Beata Deodata, intom addisin collata Allah, urihni namana, sani tolbuk mule, min kul dani, min kul dnub, mil meuta deiem, blincarnazioni tiec, bilmeutul aumin tiec,
bil-miġja tal-Ispirtu Santu. Midim bin. Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa. Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dawn il-magħżulin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-magħżulin tiegħek. Birek qaddes u konsagra dawn il-magħżulin tiegħek. Ibad ħaddiema ġodda l-ħsad tiegħek. Ħati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. U riħnina ma' kull min mġarrab. Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Il-qamulej Alla t-talb tagħna fil-ħina tiegħek wettaq fit-tjieba u bl-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandna nofruhom għal qadi tal-ministeri mqazza bi Kristu Sidna. Inqumu bil-wieqfa.
Kun maħna nitolbuk u Alla li tista' kollox. Intati l-grazzi tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, int kollox jiġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Inti l-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta da' grazzi. Taqgħadha fir-rabta flimkien tal-ħafna membri tagħna. U bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed faqda tal-aġeb. Inta tija li tikber tinfirex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk kien twaqqaft fiha ministeru qaddis imqassam fit-3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek, bħalma fil-bidu konsażilt lil ulied Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħa mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum, ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qegħdu jdejhom fuqhom ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni ħajaqdu l-artali imqazza tiegħek. Ibgħat fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtu, jimtlew bimħabba safja, ikollhom ħerqa l-morda u għall-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruħhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. ħatkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu l-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jixbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu, b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħira lihom u wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġi fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla u li miegħek jgħixu jsalta flimkien bħall-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Tihildak. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi miegħek. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi miegħek. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi miegħek. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi miegħek. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li semmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi miegħek. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa jint fid-dmir li xandar u is li temmen dak li taqra fih, tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-paċi miegħek.
Kenneth. Dak xinu rappreżentati forma dawk ukoll rappreżentati. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis ibnek rid jaħsel riġlejn id-dixxipli biex jagħtina eżempju. Ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħal u oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjem saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħbhom miegħu fil-Ministeru Qaddis tiegħu. Huma jmexxu b'imħabba l-poplu Qaddis tiegħu, imantnuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xhieda ta' Kristu
u b'qalb sieħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rid tagħmilhom Ministri tal-Knisja. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek.
Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-kol nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien ma' Verġin Mqazza Omma la Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli, ma' l-Qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġiju glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu paċi lil xulxin. Paċi miegħek. qabel u se qarbinhom qorret. Mela l-ewwel qabel lilu imbagħad tibda tqarbin. L-ewwel qarbin id-dieħli kollha u mbagħad qarbin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf. Għal-waqt it-qarbin fl-imkien ma nżommu ma l-ashers, nżommu sens ta' ġabra. Inkantaw fl-imkien o ruħ ta' Kristu u il-mibawt.
nimxi warajk u nitallem minnek namel dak li Alla jrid. Rrid li tibqa fija u jien nibqa fik, għalli nġorrok dejjem ġo fija. Inti kont lażiltni mhux għażiltek jien, tartni biex tibatni x'għandrek kullimkien, fuq il-pala ta' idejk ismi intnaqqaxt, wetni illi waħdi inti ma tħallini qatt, kemm il-darbejjejt tuħrab int ma tlaqni qatt, u bqajt dejjem tiġri warajja. Ħeġġeġ int lil qalbi bħal ħuġġiġa nar, biex intir bil-ħeffa ma' sinjal ta' jdejk, meta nkun qudiemek ħarsni mwaħla fik, lest biex nisma' kemm teku bil-qalb immur naqdik, nixed qudiem ħuti l-inti Alla ħaj, li fek Alla toħra ma' hemmx. Għadda fint lil-fommi ed li klimek fih, għalli mmur inxandar dak li tgħid li jint, fit fixkil li jiena nsib kun għalija sħur, udni u kenninni jinta s-satra ta' ġwen ħajk, u jekk naqta qalbi qudiem it-taħbit, tini l-qawwa int li nżomm sfir. Meta d-dajsa tiegħi jitla li għal-mewġ,
وانتي تبقى ريقك لا ما تعمل شيء. عمل اللي نبقى نمن فيك بصحيح. عاليش انتي الرأي الطيب اللي في ظلام وكل تسوق تمشيني بالقوة ايديك. يك تكون هدية ما نبزاش. نفلينا تشكيكن وما نسوى شيء. إما انسى تاني تعمل ويج كبار وبتشو كنتي يك نرهي في ديك. انت السلطنة كومبليتي فريش في قلوب البنادمين. مين عالقديتيك نهدم بالصليب. هيصير مني ديم سكنت كنتك.
Bħala talba għal wara tqarbin nitolbu flimkien il-Magnificat. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' drieħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u lonja bagħathom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lill-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li ħadna li kellu x-xorb tas-sema nitolbuk mulej biex il-qaddejja tiegħek ikunu ministri fidili tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba u hekk iħabbirku għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemmnu. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.